mal-Presidenti kolli diskussjonijiet ta' sigwit u ħajkolli diskussjonijiet illum għandi l-ebda tip ta' problema illi nagħmel hekk. Jien kumment wieħed fuq dan il-punt u mhux ħankummenta aktar. Jien ili minn nhar il-ħamis suġġett jiena u l-familja tiegħi ta' kalunja sħiħa, għadni qed nistenna prova waħda ta' dan kollu, mhux ħanħalli min ikompli jagħmel ħsara lil pajjiżna, mbagħad iktar fuq kollox pajjiżna ma mbagħad wara ukoll lili personali u lill-familja tiegħi. Barra minn hekk jien qed inħalli u ħanħalli l-istituzzjonijiet tal-pajjiż mod indipendenti biex jaslu għal konklużjoni tagħhom li qed jinvestigaw għandi kull fiduċja fil-qrati illi jagħmlu l-investigazzjonijiet kollha tagħhom. Nerġa' ngħid nisfida u nittama illi min ħareġ dawn il-qrajiet fil-konfront tiegħi jissostanzja sa issa ilu minn nhar il-ħamis laqqas prova waħda.